Sentenza li ma setet tingħata qatt waslet biex is-sindku taż-Żurriq Ignatius Farrugia ittieħed mill-qorti lejn il-ħabs ta' Kordin fejn kellu jgħaddi l-4 ijiem li ġejjin. Dan skont id-deċiżjoni tal-imħallef Giovanni Grixti fi stadju ta' appell b'rabta ma' inċident li Farrugia kellu mal-blogger nazzjonalista Defni Caruana Galizja fil-festa ta' San Giuseppe ta' 3 snin ilu. Xi ħaġa li dwarha kien weħel multa. Id-deċiżjoni tal-imħallef Grixti waslet għal furur fuq il-medja soċjali sakemm ftit wara ġriet l-aħbar li l-imħallef kellu dak deskritt bħala żball fis-sentenza u għalhekk kien se jkun hemm rimedju. Fil-fatt fl-appell il-pjena qatt ma setet tiżdied u għalhekk wara madwar satejn l-imħallef ħareġ digriet li permezz tagħha talab lill-President taħfer is-sentenza. Xi ħaġa li saret fil-ħnijiet ta' wara Farrugia jgħidlek dwar dak li għadda minnu. U jalla ħadd ma jkollu din l-esperjenza. Forsi na strong u niflaħ għalija u ħadd ieħor ma jiflaħx għalija. Is-sindku li kmieni wara nofsinhar reġa' kien qiegħed fil-bini tal-Kunsill fejn jgħaddi ħafna ħin jgħin lin-nies iddeskriva l-mument li sema l-aħbar. Xirrajt 4 pulizija ġejjin għalija, ix-xokjajt, iżjed u iżjed fil ninżil tisfel fil-lock-up, ix-xokjajt triplu, fqajt nikbi u għaliex ma ħassejtx li jiena kellha tinqatali li mmur 4 ijiem il-ħabs. L-iktar ħaġa li emozjonatni hija xi nirkibt fil-van biex imorru ġewwa l-faċilità korrettiva ta' Kordin. Malli daħal fil-faċilità korrettiva ta' Kordin, Ignatius beda jsaqsi lilu nnifsu x'seta' għamel daqshekk ħażin biex jitqies kriminal. Iżda l-kliem ta' faraġġ u kuraġġ mill-priġunieru li kellu opportunità jiltaqa' magħhom wasluh biex jaċċetta r-realtà. Ma tafx x'inhu jiġri minnek, ma tafx x'inhu jsir barra. Kont diġà sebt posti u tawni sodda fejn norqod il-lejla. L-immejt għamluli ħafna kuraġġ. Sebt sapport kbir minn kulħadd. Kont diġà tħallat ma' xi priġunieri? Kont diġà tawni l-diviżjoni, tawni l-pek miegħi li jikonsisti f'kutra imħadda ġabuli fil-xkun ilma xkont under shocked u għadni sissa taħt xokk. Għalkemm mhix konsolazzjoni f'mumenti bes dejjem ikun hemm dak l-ispunt pożittiv. Żgur li għal Ignatius kien il-fatt li dak li seħ wera kemm għandu nies jirrispettawh, l-appoġġ leh kien kbir. U nirringrazzja il-poplu u Malti u kollu m'hemmx kuluri illa li xina sibt support mill-poplu kollu.